Għalija int għandek x'għandek kundizzjoni bħala marda tal-kanċer, int għalija għandek valur, għalina għandek valur, u aħna l-kol bħala poplu Malti u Awċi għandna nieħdu ħsiebek u nħallsulek il-kura illi għandek bżonn. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tul sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba bit-tema ta' s-saħħa li ġiet organizzata fl-Imqabba waqt il-ġimgħa ta' attivitajiet ta' festi tal-Indipendenza. Bernard Grech saħaq li taħt Gvern ġdid Nazzjonalista kull min ikollu bżonn il-kura trattament tal-kanċer barra minn Malta m'għandux għalfejn jittallab fil-waqt li insista li jinsab kommess sabiex is-servizz tal-kemoterapija ma jibqax jingħata biss fl-isptarijiet. Gvern immexxi minni se jara li jkun hemm il-fondi biex immorru aħna u jagħtuhom is-servizz ġewwa darhom. Hekk verament inkunu qegħdin impoġġu lilek l-ewwel u qabel kollox. Stonsi dwar is-sitwazzjoni ta' numru ta' persuni li qed jiġu mġela jibqgħu sejrin lejn lukandi bi ħlas għal kwarantina wara li jagħmlu l-wasla tagħhom f'Malta minkejja li jkollhom residenza f'pajjiżna, Bernard Grech saħaq li hemm bżonn ta' aktar sensittività għal każi bħal każ ta' tfajla Rachel Umana u spjega li m'għandniex nabbu l-familji Maltin u Awċin pis finanzjarju żejjed. Mhux biss dan il-każ, ma f'każijiet kollha simili fejn nistgħu naċċertaw li dawn jistgħu joqogħdu ġo proprjetà akkomodazzjoni alternattiva, le m'għandhomx iħallsu biex joqogħdu ġo lukanda kontra il-volontà tagħhom. Dwar l-isptarijiet tal-Vitals, Bernard Grech saħaq li l-ġlieda ta' Adrian Delija hija waħda tal-partit kollu u insista li se jingħata l-appoġġ kollu meħtieġ għaliex mhux aċċettabbli li l-isptarijiet tagħna jibqgħu fidejn persuni bla esperjenza fil-qasam tas-saħħa waqt li qed jingħataw il-miljuni. Gvern Nazzjonalista mmexxi minni se jagħmel priorità mill-ewwel ġurnata illi hemm għażla l-operatur. Jew jagħti lura l-isptarijiet, nibdew nieħduhom lura kif għandna dritt bħala poplu Malti, però li żgur irridu nieħdu lura s-servizz illi jixirqilna bħala Maltin u bħala Awċin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li jinsab kommess li Gvern ġdid Nazzjonalista jagħmel sptar ġdid dedikat għas-saħħa mentali qrib l-isptar Mater Dei u insista li din il-kura trid tingħata b'mod sħiħ sabiex l-istigma li għad hemm f'dan il-qasam titwara b'darba l-dejjem. Bernard Grech sellem lil aktar mill-400 vittma tal-pandemija f'pajjiżna kif ukoll il-frontliners u insista li mhux biżżejjed li nirrikonoxxu s-sagrifiċċji tagħhom iżda għandna nurruhom bil-fatti li dak li għamlu għalina fih valur. Fil-waqt li preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino li sostna li preżentament pajjiżna għandu diversi sfidi li qed iħabbat wiċċu magħhom u għaldaqstant mill-kliem għandna nimxu għall-azzjoni. Tkellem ukoll l-eks supretendent tas-saħħa pubblika tabib Rej Busuttil li insista il-pandemija preżenti rridu nitalmu ngħixu biha u għaldaqstant issa l-awtoritajiet rridu jaraw kif se jqajmu diversi setturi tas-saħħa oħra. Intantom kunsilliera f'isem il-Partit Nazzjonalista Janice Busuttil rrakkontat id-diffikultà li preżentament persuni li jridu jwettqu l-IVF iħabtu wiċċhom magħhom bħal fost oħrajn il-mediċini għoljin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi l-preġudizzju f'dan il-qasam irid jitwarrab u jinsab kommess il-Gvern Nazzjonalista jxejjen ir-realtà preżenti illi l-flus jidħlu bejn min jista' u min ma jistax ikollu tfal. Gvern Nazzjonalista immexxi minni jagħti il-kura immanka l-mediċina li għandhom bżonn dawn il-koppji biex ikunu jistgħu ikollhom it-tarbija tagħhom. Bernard Grech tem jgħid li flimkien biss nistgħu nwettqu l-bidla li l-familji Maltin u Awċin tant jistħoqilhom, bidla f'kull aspett, inkluż fis-saħħa.